F'stħarriġ li sar l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u r-Ristoranti wara li għat-tieni kwart konsekuttiv ta' din is-sena, is-settur turistiku f'Malta kompla jirreġistra tkabbir qawwi. L-istħarriġ li sar mill-kumpanija Deloitte wera li bejn April u Ġunju li għadda, is-settur tal-lukandi kompla jirreġistra żieda sostanzjali hekk kif l-ammont ta' viżitaturi f'akkomodazzjonijiet privati żdied b'21%. Ir-rapport juri li sa Ġunju li għadda, in-nefqa tat-turisti f'Malta kienet tammonta l-aktar minn 750 miljun euro. Ir-riżultati tal-istħarriġ jikkonfermaw li l-okkupanza fil-lukandi ta' 3 u 5 stilel kompli tissaħħaħ madwar 5%, waqt li l-okkupanza fil-lukandi b'4 stilel baqgħet waħda stabbli. Ir-rapport jgħid li r-rati fil-lukandi ta' 5 stilel komplew jiżdiedu, tant li dħul żdied bi kważi 18% għal kull kamra. Il-lukandi b'4 stilel kellhom dħul medju ta' 76 euro, jiġifieri żieda ta' ftit inqas minn 18% meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. Ir-rapport jikkonkludi li l-kategorija kollha tal-lukandi irreġistraw titjib qawwi fil-profitti tagħhom għal kull kamra. Ir-rapport ħares ukoll lejn kif marru l-lukandiera mill-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Ir-riżulta li 300 attività saru fil-lukandi, l-aktar dawk ta' 5 stilel u li għalihom attendew madwar 22,000 partiċipant. Id-dħul minn dawn l-attivitajiet kien jammont tal madwar 800,000 euro. Ftit anqas minn 900,000 euro oħra ġew iġġenerati mill-ikel u x-xorb li tqassam f'dawn l-attivitajiet. 8,200 persuna li attendew għall-attivitajiet tal-Presidenza għadu 21,495 lejl fil-lukandi li daħlu aktar minn 3 miljun euro. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u r-Ristoranti, Tony Zara, iddeskriva r-riżultati bħala eċċellenti waqt li laqa l-miżuri mħabbra fil-budget fosthom iż-żieda fl-allokazzjoni għall-Awtorità Maltija tat-Turiżmu.